ليلة عشيت وجوابت لن كيسها كبيرة فارني فتو دهلتهم ويلدتي بن قلبي لبيم لي سهلو ديكلوم بآيري ماريا وجسو ديكير كارديا. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Idejn nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-rwieħ u l-bżonnijiet tal-familji Grima u Bonnici. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn l-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dawwal qlubna mulej bid-dija tal-glorja tiegħek biex iseħħilna ngħaddu b'wiċċ il-ġid minn fost id-dlamijiet ta' din id-dinja u naslu fid-dawl ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem da dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Uliedi, tħallux min iqarraq bikom. Min jagħmel il-ġustizzja u ġust fih innifsu, bħalma Kristu huwa ġust. Iżda min jagħmel id-dnub ġej mix-Xitan, għax ix-Xitan dineb sa mill-bidu. Kien għalhekk li der l-iben ta' Alla biex iħodd kull ma għamel ix-Xitan. Kull min hu mwieled minn Alla ma jagħmilx ġnub, għax iż-żerrija ta' Alla tibqa' fih. Ma jistax jidneb għax hu mwieled minn Alla. B'dan jidhru min huma wlied Alla u min huma wlied ix-Xitan. Għax min ma jagħmilx il-ġustizzja mhuwiex minn Alla, anqas ma jħobb lil ħuh. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Ngħidu, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Ngħidu, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Ħajriet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jgħammar fiha. Ħajċaxfu xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jgħidu bil-ferħ. Ngħidu, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Ngħidlu, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Inqumu b'wieq għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Alla fl-modi kellem lil missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien u kellimna permezz ta' Ibnu. Alleluja. Il-mulej ma'kum.
Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġwanni reġa' kien hemm ma' 2 mid-dixxiepli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla. Iż-żewġ dixxiepli semgħuh jgħid dan u marru wara Ġesu. Ġesu dar u raw mexxin warajh u qalilhom: Xi tridu? Iżda huma staqsewh: Fejn toqgħod, Rabbi, li tfisser Mgħallem? U weġibhom: Ejjew u taraw. U marru miegħu u raw fejn kien joqgħod u dakinhar baqgħu miegħu. Kien ħabta tal-10 sija. Wieħed mit-tnejn li semgħu x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu kien indri hu Xmun Pietru. L-ewwel ma għamel mar isib lil ħuh Xmun u qallu: Sibna l-fessija li tfisser il-Kristu. U ħadu għand Ġesu. Ġesu ħares lejh u qallu: Inti Xmun bin Ġwanni, int tissejjaħ Kefa jew Pietru. Il-kelma tal-mulej. Interessanti il-Vanġelu li qrajna kif dawn iż-żewġ dixxiepli tal-Battista hekk kif il-Battista jurihom lil Kristu dawn imorru mill-ewwel warajh. Iż-żewġ dixxiepli kif semgħuh jgħid dan marru wara Ġesu. Din hija eżjes is-sejħa mhux ta' kull dixxieplu, is-sejħa ta' kull nisrani, għax in-nisrani minnu huwa dak li jimxi wara Kristu. Huwa dak li jafda ħajtu fuq il-kelma ta' Ġesu u fuq il-kelma ta' Ġesu jitlaq jimxi. U min dixxieplu isir ukoll missjonarju kif rajna indri. Xi nagħmel esperjenza ta' Kristu u dak il-jum għadu miegħu, jgħidilna l-Evanġelista Ġwanni. Imur u jaqsam din l-esperjenza magħhom. Sibt lil-mulej, sibna lil-mulej, sibna il-Messija. Kemm qed insibu ħin aħna biex naqsmu l-esperjenzi tagħna, l-esperjenzi tal-fidi mal-oħrajn, ma' xulxejn. Li timxi wara Ġesu ma jfissirx hija sejħa għalija waħdi, imma hija sejħa għalina kollha flimkien. U rridu nkunu il-koll flimkien li ngħinu il-xulxin biex nimxu wara l-mulej. Din hija l-missjoni tagħna. Mhux ta' bxejn hekk huma kelmiet li llum dalgħodu jimlewna il-qalbna bil-kuraġġ l-istess ittra ta' San Ġwan Apostlu. Kull min hu imwielet minn Alla ma jagħmilx dnub għax imwielet minn Alla. B'dan jiddrutaw min huma l-uliet ta' Alla, min jgħix fil-ġustizzja. Ejjew nitolbu il-mulejjek din il-grazzja li aħna nibqgħu nisemgħu fejn hu, nibqgħu insibu nies li jiġbduna lejh u juruna lil Kristu, imma aħna wkoll inkunu nies li nħajru l-oħrajn biex isibu lil Kristu fil-ħajja tagħhom. B'dawn il-ħsibijiet f'qalbna. Ejjew eżies, issa rrisqu it-talb tagħna, talb minn mill-fiduċja. Nitolbu għall-Knisja biex ma narawx fil-Knisja
bħala xi awtorità, bħala dik li għandha l-poter, imma naraw il-Knisja kif tassewwi, kif irida Ġesu Kristu, dik li twassal lil Kristu lil kull bniedem. Nitolbu għas-setanin kollha tal-art biex jaħdmu ħalli fil-pajjiżi kollha is-saltan tassew il-ġustizzja u mhux il-qerq, l-imħabba u mhux il-ġlied. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex huma wkoll bħal xmum Pietru jarfu jintebħu li l-mulej qiegħed isejħilhom biex jimxu warajh. Nitolbu għalina l-koll biex aħna wkoll narfu nissaħħu fil-mixja tagħna wara Kristu u ngħinu lil ħutna biex jagħmlu esperjenza tal-imħabba tiegħu. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, komplu mulej birek u qaddess il-familji tagħna. Ħadkun Marija li ddaħħal f'kull dar il-preżenza tiegħek għax int l-awtur tal-paċi. Int biss tista' timla l-qalb tal-bniedem. Nitolbu inresqulek ukoll mulej id-batija, is-sofferenza tal-morda tagħna, dawk kollha li qegħdin iħossuhom weħidhom. Għati l-għajnuna, għatihom il-qawwa u l-kuraġġ u anqal erwieħ tajba li jkunu kapaċi jiruhom imħabbithom billi jgħinuhom u jduru bihom. Nitolbu fiskiet ejjew nresqu it-talbiet personali tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet li aħna ressaqnilek f'dan il-jum ġdid li jinti qiegħed tagħtina bħala xhieda u turija tal-imħabba tiegħek. Għamel li aħna ngħixu fis-sliem bejnietna, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixtu l-kobor bil-ħnina, tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar jisseb tal-latana, lubna jrodu bil-fer imaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża, għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tana. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax għadlina idda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem
u bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna isseħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek Għaddejs, Għaddejs, Għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċitu, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek mill-ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħaq kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, nixandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennew sa ma teġej fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtihom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Atina nitolbuk u Alla li tista' kollox li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristus Jidna. Jew ngħidu tliet Ave Marijiet lil Omna Marija, sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ġesu tiegħi nilli ħatistri nilli ħalli tinsa dwejja uluġi o ja ħasra kemm batejna min xintlaqna min ġodar kemm batejna nasa wasalna b'dan il-għan.